Brabta mal-aħbar li l-Kummissjoni Ewropea qed tikkunsidra l-possibilità li tibda proċeduri ta' infringement kontra Malta, dan l-istazzjon tkellem ma' rappreżentanti ta' diversi unions u msieħba soċjali. F'kummenti li dan l-istazzjon id-Direttur Ġenerali tal-Kamra tal-Kummerċ, l-Intrapriża u l-Industrija Kevin Borg qal li l-Kamra tispera li l-eżitu ma jkunx wieħed ta' proċedura ta' infringement għaliex dan mhux tajjeb għall-pajjiż u aħjar li din il-proċedura tkun evitata. Jikkummenta wkoll id-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni ta' Mina ħaddem Joe Farrugia. Żgur li din mija aħbar tajba għal ħadd u fil-fatt rinforza il-preokkupazzjonijiet li kellha l-MEA dwar il-mod kif l-iskema ġiet iddiżinjata. Is-Segretarju Ġenerali tal-UHM Josef Vella. Wieħed irid jieħu ħsieb fejn tidħol politika barranija li ovvjament dan għandu impatt fuq relazzjoni anke ekonomiċi. Il-President tal-GRTU Paul Abela. Jekk ma tkunx aċċettabbli għal Ewropa u jibdew daw il-proċeduri, ovvjament ħajbatu in-negozju Maltin, xogħol kollu l-investiment jiġi mill-Ewropa l-maġġor parti. Jikkontrastaw il-kummenti tas-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb. Jiena qed nara li l-Ewropa l-Unjoni Ewropea qiegħda tuża tal-ħadid pa' pajjiżi żgħar u pajjiżi kbar ma tagħmilhom xejn. Staqsejna li Tony Zarb fuq il-fatt li l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Viviane Reding kellha kliem ibes fuq l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza kif preżentata mill-Gvern Malti. Reding għandha dritt li tgħid li trid, jien għandi dritt li nemmen il-Gvern Malti. Għax jiena Malti u għalija Malta tiġi l-ewwel qabel kollox mhux bħal xi nies li jmorru jagħmlu ħsara lil Malta barra minn Malta. U fil-waqt li Tony Zarb kellu kliem ibes fuq min tkellem kontra l-iskema tal-beħ taċ-ċittadinanza tagħna, is-Segretarju Ġenerali tal-UHM tkellem dwar ir-rwol tal-membri parlamentari Ewropej u anke rimedji legali li l-Unjoni Ewropea toffri liċ-ċittadini tagħha. Ma nħedux gost li nisamaw li l-MPs fil-Parlament tagħna qegħdin jiġu labelljati bħala tradituri għaliex dakka juri kemm aħna naqsfimna x'inhu r-rol tal-MP ka ċittadin Malti, jekk dak ix-xogħol ma jagħmlux l-MP ċittadin Malti ukoll seta' jagħmlu. U fil-waqt li s-Sibt filgħodu l-Partit Laburista ħabbar li t-tema tal-Konferenza Ġenerali Annwali li se ssir fi frar li ġej se jkollha t-tema Malta Maltija Ewropea Globali bid-deputat mexxej Tony Abela jgħid li l-konferenza se tiffoka fuq l-identità. Dan l-istazzjon istaqsa li Tony Abela dwar kif iħares lejn l-aħbar fuq il-passi legali li qed tikkunsidra l-Kummissjoni Ewropea. Għal-Partit Laburista din mhix aħbar ta' barra minn hawn. Jiena ma nara xejn ta' barra minn hawn illi se l-Kummissjoni għamlet din id-dikjerazzjoni. Jiena nerġa' ngħid ma tantx nara li hija problema fis-sens hija parti mill-istrutturi tal-Unjoni Ewropea li jista' jkollok pajjiż li mhux bil-fors ikunu qegħdin jaqblu f'xi dibattitu jew nkella fuq xi prinċipju. L-Alternativa Demokratika fis-stqarrija wkoll sejħet lill-Gvern Malti biex immedjatament jissospendi l-implementazzjoni tal-iskema. Biċ-Chairman Arnold Cassola jappella biex il-Gvern jagħti każ il-leħen tar-raġuni u ma jibqax iwebbes rasu. Sejjaħ l-aġir tal-Prim Ministru bħala irresponsabbli u saħaq li dan qed ikollu impatt negattiv fuq pajjiżna. Il-kontroversja dwar il-beħ taċ-ċittadinanza Maltija u Ewropea tant kibret li anke l-Financial Times ta' Londra il-ġimgħa kwotat dak li qalet il-Kummissarju Reding jiġifieri li l-pjan ta' Joseph Muscat imur kontra il-liġi Ewropea. Reding sostniet li l-passaport għandu jingħata lil min għandu rabta ġenwina mal-pajjiż u mhux sempliċiment lil min għandu l-flus.